Il-viżjoni qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu se twassal biex il-pajjiż idaħħal 42.6 biljun euro addizzjonali fuq medda ta' 8 snin. Dan fil-waqt li se jinħolqu 32,500 postijiet tax-xogħol ta' kwalità. Dan minbarra eluf ta' impjiegi oħra fuq sma varji tal-ekonomija. Kif wieħed li għamel fil-bidu tal-kampanja l-erba' filgħodu l-Partit Nazzjonalista ippubblika id-dokument tal-costings illi juri li fil-waqt il-miżuri tiegħu jiswew 5.97 biljun euro l-infiq tal-gvern se jiġi rkuprat kollu kemm hu mitkabbir ekonomiku li se jiġġenera aktar dħul lill-gvern. Din hija l-ewwel darba li partit politiku f'Malta mhux biss qed jgħid kif se jonfoq il-flus ta' min iħallas it-taxxi, iżda qed jipprovdi wkoll stimi finanzjarji dettaljati ta' kif biħsibu jkabbar l-ekonomija. Il-mudell finanzjarju jinkludi programm ta' stimulu għas-setturi ekonomiċi eżistenti tal-pajjiż valur miżjud għoli u l-ħolqien ta' 10 setturi ekonomiċi ġodda. Sal-2030 is-setturi eżistenti huma mbassra li se jżidu 18,160 impjieg ġdid u jikkontribwixxu 18 biljun euro addizzjonali għal prodott gross domestiku. Filwaqt li s-setturi l-ġodda huma proġettati li se jżidu 14,355 impjieg ieħor u jikkontribwixxu 24.6 biljun euro għal prodott gross domestiku. Il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għandu lan li jiġġenera tkabbir ekonomiku addizzjonali ta' 6.9% fuq il-projezzjonijiet attwali. Sas-sena 2027 id-dħul miżjud tal-Gvern mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista huwa mbassar illi jilħaq 830 miljun euro fis-sena mingħajr ma jiżdiedu l-ebda taxxi, kontribuzzjonijiet soċjali jew VAT. Id-dokument tal-costings li qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista jelenka wkoll l-ispiża ta' 2.8 biljun euro għas-sistema ta' trek l-estrem li parti minnha se tkun koperta fil-budget infrastrutturali, filwaqt li l-bqija se jkunu koperti permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea u finanzjament privat.